ħolqu gidba kontra wieħed minn tagħhom stess, dan huwa l-livell li waqa' fih il-Gvern bil-finanzi li ta' lill-kumpanija Stewart Healthcare flus li marru fost l-oħrajn biex inħolqu fake news. Rapporti li ħareġ mill-Organizzazzjoni Internazzjonali OCCRP juri biċ-ċar kif Stewart ħalsu miljuni ta' euro biex ħolqu aħbarijiet folots kontra min kien qed jaħdem kontrihom. Dan jikkonfermaw emails u dokumenti żvelati mill-OCCRP flimkien ma' Times of Malta u l-Boston Globe. Ir-rapport tal-OCCRP jikkonferma li Stewart użaw flus mit-taxxi tagħna biex attakkaw lil persuni li kienu kritiċi tagħhom, tanti li saħansitra użaw spiji privati bbażati f'Londra biex jikkoordinaw din il-ħidma. Jirriżulta li l-eks deputat Prim Ministru Chris Fearn kien wieħed mill-persuni li safa attakkat b'din l-istrateġija ta' Stewart u bl-użu ta' fake news illi inħolqu kontra tiegħu. Emails u dokumenti uffiċjali juru li Stewart użaw xejn anqas minn 6.5 miljun euro f'operazzjonijiet sigriti kontra min ma kienx qed jaqbel mal-operat tagħhom f'Malta. Jidher ukoll li kontra Roberta Bela ma ħarġu ebda stejjer folots minnaħa ta' Stewart Healthcare. Mill-flus tal-konċessjoni allegatament intużaw biex jitħallsu spiji. Ġifieri daw suppost marru għas-saħħa tal-Maltin. Ir-rapportaġġ rajtu issa kif raħ kulħadd jekk dak illi hemm rapportat huwa minnu jien nikkundannaħ bil-qawwa u ngħid ukoll li l-awtoritajiet kollha tagħna jekk humiex dawk ġudizzjarji l-qrati jekk humiex dawk investigattivi irridu jagħmlu xogħolhom biex jekk dak rapportat għandhom issewwa definittivament mhuwiex aċċettabbli, però ma jibdel xejn dan kollu mill-pożizzjoni li jien dejjem ħadd favur Mr. Fearn għaliex naf kif ħadem. Bil-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech jgħid li l-Prim Ministru jrid iwieġeb għal dawn iżviluppi serjissimi. Miljuni minnhom saħansitra ntużaw kontra l-istess deputat mexxej tiegħu stess, kontra sieħbu, kontra parti minnu fl-istess gvern, kontra l-Viċi Prim Ministru. Għalhekk il-messaġġ tiegħi huwa ċar lill-Prim Ministru. L-ewwel ħaġa għandu jwieġeb għal dak li qed jintqal, però t-tieni mod importanti u immedjat għandu jirtira l-oġġezzjonijiet li huwa għamel biex aħna ma nġibux lura il-flus tal-poplu Malti u Awċi fit-talba li aħna qegħdin nagħmlu l-qorti biex l-Avukat tal-Istat jiftaħ din il-kawża. U allura li l-qorti tinterpreta li għandu id-dritt illi jiftaħ din il-kawża. Għalhekk Roberta Belek verament irid illi jittieħed bis-serjet għandu immedjatament jirtira l-oġġezzjonijiet li għamel biex huwa akkosta kollox ma jħallinix li niftħu li ċoħe li nġibu flus il-poplu Malti u Awċi lura. F'Ġunju tas-sena li għaddiet sit elettroniku bbażat fi Brussell kien allega li l-Ministru tas-Saħħa Chris Fearn kien daħħal fil-but flejjes li ġew mill-beħ ta' passaport lil ċittadin Russu. Dawn il-flus, 3.2 miljun euro, kienu għaddew lit-tifla ta' Carmen Chantar illi kienet tmexxi l-FMS. Ftit tal-ġimgħat wara l-istess website kienet waqfet l-istorja għaliex qalet li s-sors tagħha kien wieħed oskur u l-provi kienu bbażati fuq dokumenti folots u iffabbrikati. Minn meta ħarġu dawn l-istejjer Fearn dejjem tkellem dwar il-famużi forzi ta' dlamijiet, iżda ftit konna qed nirrealizzaw li dawn il-forzi kienu finanzjati mit-taxxi tagħna stess. U waqt li għaddej dan kollu, Roberta Bela għadu ma ġabx lura mqar ċenteżmu mill-miljuni misruqa minn dan id-deal fraudolenti.